We all need time. We all need a way of experiencing silence. And I ask you for forgiveness for breaking the silence. Kumment illi kien dirett lil pubbliku b'mod ġenerali li fl-aħħar jiem ikkummenta fuq Facebook, fuq is-siti tal-gazzetti kif ukoll fid-djarhom u fit-toroq. Kultant mhux konxi tal-effett li dawn il-kummenti setgħu iħallu. Iżda r-rimarki ta' Assis kienu diretti wkoll lejn il-medja, fejn fl-aħħar jiem kienu ħafna dawk li kkritikaw il-mod kif il-medja ittrattat dan il-każ. Uħud ħassew li l-medja daħlet wisq fid-dettalji speċifiċi u li misshom kienu jafu fejn għandhom jieqfu. One News illum iltaqamat ta' edituri u ġurnalisti ewlenin u tkellem magħhom dwar ir-rapportaġġ tal-medja f'dawn it-tip ta' każi. In-nies jistennew informazzjoni li huma ma jistgħux jiksbu direttament. Però f'każijiet bħal dawn u f'kull każ il-tarif irid jitwassal mill-medja b'mod responsabbli u f'każijiet simili b'mod sensittiv għall-aħħar u mingħajr spekulazzjonijiet. Naħseb li l-medja għandha l-obbligu li tinforma, għandha l-obbligu li twassal l-informazzjoni, però għandha obbligu ikbar li l-informazzjoni tkun mibnija fuq fatti. B'dan il-mod jiena nemmen li l-medja ma tkunx qed tfixkel l-investigazzjonijiet u fl-istess waqt u aktar importanti minn hekk tkun qed turi wkoll rispett lill-qraba tal-vittmi. Alex Attart argumenta wkoll li kif sar fatt ta' każi oħra il-pulizija għandhom jgħinu billi jagħmlu dik magħrufa bħala crime conference. Konferenza fejn il-medja tkun informata bil-fatti li ġew stabiliti diġà u mogħtija linji uffiċjali. Fin-nuqqas ta' dan huwa ovvju illi kulħadd jibqa' jfittex ir-risposti. Miegħu jaqblu wkoll Xavier Balzan mill-Media Today u Mark Mikallef minn The Times li kkummentaw b'dan il-mod. Naħseb kien ikun iktar li kieku wieħed jistaqsi kieku għalfejn il-pulizija ma kinux iktar ċari fil-bidu u għamlu crime conference fil-bidu biex jispjegaw ċerti affarijiet, bekk kienu forsi jaqtaw ftit minn spekulazzjoni jew minn rapporti li kienu bażati forsi fuq spekulazzjoni jew detto del detto li jiena qed nitkellem issa bħala Malta Today evitajna kemm jista' jkun li nagħmlu dawn l-affarijiet. Wieħed irid jispetta verament ma eja nkejlu mhux b'xibirna ma nkejlu ġara f'każijiet oħra. Però ma nistgħux każ bħal dan nifqu nirrapportaw u m'għandniex nifqu nirrapportaw fuq każ bħal dan. Li ġara f'dan il-każ u jiġri f'ħafna każijiet simili sfortunatament naħseb jiena m'hemmx preżenza biżżejjed min-naħa uffiċjali tal-pulizija. Jekk inħarsu lejn xi jiġri barra minn Malta, il-pulizija ikollha l-information team tagħha illi jkun qiegħed out there from day one. One News tkellem ukoll mal-istudjuża tal-medja Carmen Sammut li spjegat li minħabba id-dinamiċi tal-każ partikolari kien ovvju li kulħadd ser jistaqsi u jikkummenta. Tgħid li l-ġurnalisti għandhom jagħmlu minn kollox biex ma jkunux sensazzjonalisti, ma jintilfux fil-għaġla filwaqt li jkunu huma stess konxi mill-limitazzjonijiet tagħhom. Minkejja dan, l-iktar osservazzjoni interessanti li għaddiet kienet dik li l-irwol tal-ġurnalisti għandu jkun illi jinformaw lill-pubbliku iżda anke illi jaraw illi ssir ġustizzja.